trabbejt fam dal-ambjent, missieri kien edukatur. U fil-rokna zaħira tad-dinja tagħna kien jipprova jagħmel ħiltu kollha biex jinħadd ieħor. X'aħna trabbejna bid-dar tagħna bit-tfal jgħallem b'xejn missieri u dejjem jemmen li l-edukazzjoni hija ċavetta tad-dinjità, ċavetta tas-sodisfazzjon fil-ħajja, ċavetta li inti tista' timxi l-qudiem. Ġifieri allura isna mill-punto di vista tal-edukazzjoni, taf kif mill-ewwel kien ukoll attiv f'aqdiet dak iż-żminijiet, jiġifieri fejn kienu jagħtu spalla lil familji li kienu batuti. Jiġifieri dat tip ta' ambjent li jiena jitlajt fih. Minnaħa l-oħra l-papà u l-mamà rabbewna li aħna l-grazzja tal-Alla ma kien jonqosna xejn, jiġifieri ħdej dawk iż-żminijiet, jiġifieri issa min qed jismana jaf il-kuntest ta' 66 sena ilu, 50 sen ilu, etc. Però rabbewna li mhux għax tajbin aħna tajjeb kulħadd,